Tħassib fost dawk li jmexxu r-residenzi tal-anzjani hekk kif il-biċċa l-kbira tagħhom qatt m'għandhom l-ebda informazzjoni u allura ftit li xejn serħan il-moħħ dwar it-tilqima għar-residenti tagħhom. Ftit djar ingħatawhom l-informazzjoni ma ħafna djarat m'għandhomx id-data. Jidher li bħalissa hemm diżorganizzazzjoni sħiħa fejn jidħol it-tilqim għal dawn l-anzjani li issa ilhom maqfulin fir-residenzi minn Marzu. Ħafna mir-residenzi privati żammew lill-klijenti tagħhom protetti billi żammewhom f'lockdown u billi ħadu miżuri serji ferm anke fejn jidħlu l-viżitaturi. Iżda issa hemm taħwit sħiħ dwar x'għandhom jagħmlu dawn l-anzjani li wħud minnhom qed jirċievu ittri biex imorru jieħdu l-vaċċin fil-polikliniċi tar-raħal ta' fejn kienu joqogħdu. Dan imur kontra kull ħidma li saret biex dawn l-anzjani ma joħorġux fil-komunitajiet. Propju dwar dan kelmitna Natalie Briffa Farrugia, chairperson tas-sezzjoni tal-operaturi ta' djar tal-kura fih dan il-Kamra tal-Kummerċ, li qaltilna li kull ġurnata li tgħaddi mingħajr dan il-vaċċin tagħmel differenza f'dawn ir-residenzi. Fis-settur tagħna kull ġurnata tfisser ħafna għax ovvjament kif nafu kull dar għandha tirrappreżenta numru ta' impjegati u numru ta' anzjani. Ġifieri aħna nħossu dawn l-anzjani ilhom ħibatu da żmien kollu minn bdiet il-pandemija, allura huwa xieraq li jingħatalhom il-vaccine biex nibdew nirritornaw bil-mod lejn il-ħajja normali. Briffa Farrugia enfasizzat l-importanza li l-anzjani u dawk li jaħdmu magħhom ikunu mlaqma malajr. Nafu li ħanibdew bil-mod, ġifieri il-proċess beda. M'għandniex l-istampa kollha u apparti li nkunu nafu l-istampa kollha, importanti li aħna nibqgħu fil-prijorità. B'kollox bħalissa fir-residenzi privati jew tal-Knisja hemm madwar 5,200 anzjan.